Sagrifiċċju ta' 3 ġimgħat iżda li ta' sodisfazzjon fl-għajnuna li ngħatat lil tfal fil-Kenja. Karibu Malta huma grupp ta' volontira li ħadmu bla waqfin biex jibnu bini ta' skola f'Raħal fil-Kenja. Skola li se tkun qed tagħti tagħlim lil tfal tal-primarja. Għal din l-avventura telgħu 11 persuna biex jibnu din l-iskola. Waħda mill-volontira, Stephanie Mikallef, tkellmet ma' Net News dwar l-esperjenza tagħhom f'dawn l-aħħar ġimgħat. Missjoni l-Kenja, nitilgħu fuq konstruzzjoni u komplejna nibnu l-iskola. Diġà bdejna s-sena l-oħra bil-Knisja u konna minna diġà 3 klassijiet u 3 uffiċini u dis-sena komplejna 3 uffiċini u 3 klassijiet oħra. Apparti minn hekk nintegraw ma' tfal li jkun hemm tal-post. Qabel telqu minn Malta diversi volontieri għamlu numru ta' attivitajiet biex jiġbru l-flus ħalli jsir dan il-proġett. Il-mira tagħhom li jiġbru 90,000 euro fi proġett globali. Stephanie Mikallef qaltilna dwar ix-xogħol li sar f'Malta. Hawn Malta matul is-sena kollha nagħmlu l-fundraising għax mingħajr flus u mingħajr l-għajnuna tal-Maltin stess ma nkunux nistgħu nagħmlu dal-proġetti kbar il-Kenja ġewwa Mbawoni. Il-proġett maqsum fuq sentejn kif is-sena d-dieħla mistennija jerġgħu jitilgħu grupp biex ikompli x-xogħol. Preżenti fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kien hemm membri oħra tal-istess grupp u numru ta' qraba li marru biex jilqgħu lill-grupp lura wara l-esperjenza unika tagħhom.